Fil-blog tiegħu fuq l-internet, id-deputat Franco De Bono jgħid dan il-kliem. Mistoqsija żgħira lill-Ministru Tonio Burch, jista' jassigura l-poplu Malti li wieħed mix-xufiera tiegħu ma kienx interessat ħafna fit-tender tal-parkeġġi. De Bono jgħid li din hija sempliċement mistoqsija, iżda hu għandu kull dritt jistaqsi u l-poplu Malti għandu kull dritt li jieħu risposta. De Bono fi blog ieħor jgħid li jekk vera dan huwa minnu, allura Tonio Burch kellu jammetti dan il-konflitt interess. Jgħid ukoll li Tonio Burch għandu jserraħ moħħ il-Maltin li ma kienx hemm trading in influence f'din il-kwistjoni. Fi kliem sempliċi li ma kienx hemm minn kien qed jipprova jinfluwenza fl-għażla għal min kellu jieħu tender. Preferenza l-kritika li saritlu minn Tonio Burch li huwa ma jistax jagħmel li jrid, De Bono wieġeb u qal li lanqas il-Ministru Tonio Burch ma jista' jagħmel li jrid għax ħadd mhu fuq mill-liġi, l-Ministru Burch u lanqas Austin Gatt. Fil-liem li għaddew Franco De Bono qal li ser jivvota favur il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-privatizzazzjoni tal-parkeġġi u kontra Austin Gatt għaliex dawn mhumiex deċiżjonijiet li jittieħdu f'nofs kampanja elettorali.